Din hija Marija Galja, nanna ta' 4 tfal u buż nanna ta' 8. Din il-ġimgħa se tagħlaq mit-sena. Marija li tul ħajjita kienet ħajjata prima għadha taħdem sal-ġurnata tal-lum hekk kif tagħmel xi alterazzjonijiet żgħar. B'mod regolari tmur tisma' l-qudies, taqra u tħobb tieħu ħsieb il-pjanti. Minkejja l-età tagħha, Marija hija persuna totalment indipendenti u li għadha tgħix f'dara filwaqt li tagħmel l-użu minn uħud mis-servizzi li jipprovdi l-Gvern lill-anzjani fosthom dak taċ-ċentru għall-anzjanità attiva u l-għajnuna fid-dar. Servizzi li joffru sapport lill-benefiċjarji sabiex ikomplu jgħixu ħajja kemm jista' jkun indipendenti fil-komunità tagħhom. Waqt żjara fiċ-ċentru għall-anzjanità attiva ta' San Pawl il-Baħar, il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia kellu ċans iltaqa' ma' Marija u rrakkuntat uħud mill-esperjenzi li għadhom ittimbrati f'moħħha u li jgħixet tul ħajjitha. Filwaqt li awgurala għal dan it-tragward tant importanti f'ħajjitha, il-Ministru Farrugia sostna l-importanza ta' dawn is-servizzi governattivi, servizzi li jassiguraw l-indipendenza tal-anzjani Maltin u Għawċin. Kien tlajna fiċ-ċentru iltqajna ma' diversi ħaddiema illi jaħdmu hawnhekk minħabba il-pandemija ovvjament ma kienx hawn anzjani. Flimkien rajna diversi xogħlijiet tal-anzjani illi għamlu huma stess bħala parti mill-anzjanità attiva.